Il-laqa bejn il-Mam u l-Ministru tas-Saħħa Ġotjana Bela xejn ma kellha tmiem pjaċevoli. It-tobba ppreżentaw numru ta' soluzzjonijiet sabiex tiġi indirizzata l-kriżi li hemm bħalissa fiċ-ċentri tas-saħħa iżda is-sorsi mill-Ministeru konfermaw ma' Net News li din kienet laqa taħraq, ikkaratterizzata minn ħafna jgħid min-naħa ta' Ġotjana Bela, tant illi it-tobba kellhom joħorġu mill-laqa mingħajr ebda forma ta' qbil. Dan wassal sabiex il-Mam se tkun kostretta tħabbar azzjonijiet industrijali għal professjonisti mediċi fiċ-ċentri tas-saħħa madwar Malta. Net News jinsab informati li dawn id-direttivi se jidħlu fis-seħħ nhar l-Erbgħa. U din il-kriżi fiċ-ċentri tas-saħħa u l-istat ta' emerġenza f'Mater Dei, il-ġurnalisti staqsow lill-Prim Ministru kemm kien ikun għaqli kieku investejna 400 miljun euro fis-saħħa u mhux fil-frodi ta' Vitals u Stuart Babela jiddikjara illi m'hemmx rabta bejn dan l-iskandlu u l-iffullar fl-isptar. Doesn't this issue have to do with Vitals and this Vitals and Stuart scandal, the millions that were wasted, and now Mater Dei is overcrowded? And we have an issue. Assolutament ma hemmx relazzjoni bejn dak li qed issemmi inti. Intant ma' Net News il-Prim Ministru prova jagħti xifhem li l-qorti ma kkundannax dawn id-deals korrotti tal-isptarijiet. Dan meta hemm żewġ deċiżjonijiet li juru biċ-ċar illi kien hemm frodi u kollużjoni bis-sem ta' uffiċjali tal-Gvern. Li huma korrotti id-deals imma d-deals huma. Jiddeċidi l-Partit Nazzjonalista. Imma d-deals huma. Le, d-deals tiddeċidi l-qorti għad. Qabel qal ukoll illi bl-investiment ta' bħalissa il-pazjenti jinsabu moqdin. Sissa allokajn 14 miljun. Moqdin tajb kif jispiċċaw inżidu magħhom għax għall-grazzja tal-Alla dħul mit-taxxi. Il-Gvern ħareġ 400 miljun oħra wkoll. Deficit nieqes. Dak x'qed tgħidu intom ukoll issem l-arbitraġġ. Ma ħareġ 400 miljun. L-400 miljun kien hemm ħafna servizzi li nagħtaw ukoll minnhom, kien hemm il-pagi li nagħtaw ukoll, kien hemm ħafna affarijiet din l-ispill li qegħdin jagħti l-Partit Nazzjonalista. Issem l-arbitraġġ. U skont l-eżitu tal-arbitraġġ wieħed jitkellem. Dan meta is-sistema tas-saħħa tinsab fi stat ta' emerġenza.